L-Aġenzija Internazzjonali ta' Kreditu Standard & Poor's ikkonfermat klassifikazzjoni ekonomika ta' A- bi prospetti stabbli għal Malta. Fl-analiżi tagħha dwar l-ekonomija Maltija, Standard & Poor's qalet li l-prospetti stabbli tal-andament ekonomiku ta' Malta ifissru li l-pandemija mhux se tfisser ħsara strutturali u sinifikanti fuq il-kreditu metriku ta' Malta. L-esperti indipendenti rikonoxxew li l-pandemija se tolqot l-ekonomija Maltija bħalma se tolqot l-ekonomija ta' kull pajjiż fid-dinja, imma nnutaw ukoll li riżultat tar-rispons tal-Gvern u l-għajnuna li Malta tirċievi mill-Unjoni Ewropea se tiġi preservata l-kapaċità produttiva ta' Malta u b'hekk ma ssirx ħsara lill-ekonomija ta' Malta. Filwaqt li r-rapport isemmi diffikultajiet ekonomiċi għal din is-sena minħabba l-imxija, jisemmew ukoll il-pakketti ta' għajnuna tal-Gvern b'sensiela ta' miżuri li salvagwardjaw l-interessi tan-negozji u l-ħaddiema. Fost dawn jissemmew l-għajnuna fil-ħlas tal-pagi, ir-roħs fil-kontijiet tad-dawl għan-negozji u sussidju fil-kera ta' postijiet tan-negozji. L-esperti barranin innutaw ukoll il-pjan ta' riġenerazzjoni ekonomika tal-Gvern ta' 900 miljun euro u qalu li mingħajr dan ir-rispons fiskali komprensiv l-ekonomija Maltija kienet tieħu daqa' ikbar, il-qatt kien jiżdied bil-kbir u numru ta' negozji kienu jfallu. L-esperti ta' Standard & Poor's jemnu li r-rispons tal-Gvern biex iwieżen lill-familji u lin-negozji se jfisser ċans ikbar biex pajjiżna jkun minn ta' quddiem biex jirkupra mid-daqqiet ekonomiċi li ħallet l-imxija fuq id-dinja. Ir-rapport jinota wkoll li sa 3 snin oħra il-finanzi tal-Gvern se jerġgħu jkunu bilanċjati, filwaqt li sa s-sena d-dieħla id-deficit tal-Gvern se jinżel għal 4.5% tal-prodott domestiku gross. Ġinnutat ukoll il-fatt li s-sena l-oħra pajjiżna niżel id-dejn ferm aktar milli mistenni u dan se jagħti spazju fiskali fi żmien ta' sfida kawża tal-pandemija globali. L-Aġenzija ta' Kreditu tirrikonoxxi wkoll l-investimenti li qed isiru fl-Awtorità Maltija Servizzi Finanzjarji u l-FIAU biex dawn l-istituzzjonijiet ikunu mamra aħjar biex jiġġieldu l-kriminalità finanzjarja. L-esperti barranin anki rikonoxxew il-proċess ġdid u trasparenti tal-għażla tal-Kummissarju tal-Pulizija u l-fatt li l-kandidat għall-ogħla kariga fil-korp kien skrutinizzat mill-Parlament. L-esperti jisqu wkoll li l-Gvern Malti rnexxielu jakkwista riżorsi qawwija mill-Unjoni Ewropea b'allokazzjoni ta' aktar minn 2 biljun euro. Fi stqarrija l-Gvern laqa dan iċ-ċertifikat pożittiv għal mod kif irrisponda l-effetti tal-pandemija u qal li fil-ġimgħat li ġejjin se tkompli l-ħidma biex permezz tal-budget tingħata spinta oħra qawwija lill-familji u lin-negozji. Intant fuq Twitter il-Prim Ministru Robert Abela laqad bassir ta' Standard & Poor's u qal li dan jikkonferma s-sapport fiskali bla preċedent li tal-Gvern Malti li wassal biex ġiet evitata ħsara strutturali lill-ekonomija u minflok ir-rata ta' qatt komplet nieżla u l-operat tan-negozji baqa' għaddej.